Meta indirizza l-attività soċjali li saret il-ħamis filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal messaġġ b'saħħtu dwar l-elezzjonijiet lokali u Ewropej. Messaġġ sabiex l-elettorati wassal il-vuċi tiegħu, speċjalment fejn jeħtieġ bidla fil-Kunsill Lokali. Bernard Grech għamel referenza l-isfreġġju kbir li sar fil-Mosta, fejn rajna s-siġar tal-fikus jiġu kompletament imqaċċra fil-waqt il-pjazza tallit għal xhur sħaf kajos totali. Fil-fatt, Bernard Grech stqar illi fejn hemm lokalitajiet maġġoranza Laburista fil-Kunsill hemm taħwid kbir. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza wkoll għal lokalitajiet oħra fejn hemm maġġoranza Laburista bħall-Imsida, fejn minkejja li għaddiet ġimgħa u nofs mis-sena l-ġdida, is-sitwazzjoni fit-triq ix-xatta tal-xbiex marret mill-ħażin għall-ar. Dan b'detriment għal-residenti, għan-negozji u għas-sewwi għal qed jispiċċaw maqbuda fit-traffiku. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ ukoll lil dawk preżenti sabiex flimkien miegħu u għall-partit ikomplu jaħdmu ħalli mill-ġdid jinkiseb riżultat pożittiv fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li se jkunu qed isiru flimkien mal-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali f'Ġunju li ġej. Waqt id-diskors tiegħu Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu kandidati ta' kwalità fejn qed jinvolvu ukoll uċuħ ġodda ma' taħlita ta' kandidati ta' esperjenza.